L-Air Malta tibqa' strateġikament importanti għal pajjiżna. Dikjarazzjoni ċara mill-Kamra tal-Kummerċ fl-istess ġimgħa li fiha falla d-deal oriġinali tal-Gvern mal-ħaddiema tal-Air Malta, fl-istess ġimgħa li fiha sar ftehim ġdid mal-General Workers Union u fl-istess ġimgħa meta ħarġu rapporti li l-Gvern se jispiċċa jagħlaq l-Air Malta. Mill-Prim Ministru fl-ebda ħin ma jiġħad din l-aħbar. Dwar il-ftehim il-ġdid li ntlaħaq bejn il-Ministru Clyde Caruana u l-General Workers Union, iċ-Chamber fakret illi dawn huma flus il-poplu u li l-Gvern irid jieqaf darba għal dejjem minn nefqiet ekstravaganti. Il-Kamra tal-Kummerċ qed twissi li dan il-mudell ta' nefqiet bla doċċ għadu qed jitħaddem f'entitajiet oħrajn governattivi u għalhekk għandu jieqaf immedjatament l-intħil politiku f'dawn l-istess entitajiet sabiex jitħaddmu strateġiji li jkunu kredibbli. Aktar kmieni din il-ġimgħa anke l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem ċanfret il-ftehim il-ġdid tal-Air Malta illi tfassal mill-Gvern wara li falla l-ewwel wieħed, ftehim li ġie deskritt mill-MEA bħala pakkett toxxen. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem ikkundannat lill-Gvern għal manuvri li wettaq fl-aħħar sigħat u li fissruhom bħala serqa ta' flus il-poplu. Dan għaliex il-ftehim il-ġdid se jiġi jiswa mal-50 miljun euro.